L-attendenza fl-iskejjel primarji u sekondarji tiebet b'96,000 jum. Dan wasal grazzi għal waħda minn 12 mira ewlenija li l-Gvern implementa fl-ewwel 100 jum ta' din il-leġislatura. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni Frank Fabri spjega kif il-mira li l-attendenza fl-iskejjel primarji titjieb b'2% intlaħqet. Dan fil-waqt li dik fl-iskejjel sekondarji minkejja li tiebet ma ntleħqitx. Madankollu, Fabri nnota li din tat lezzjoni fejn jidħol l-operat. Mira oħra kienet dik li jkunu mejjuna tfal li qed jgħixu f'ambjent diffiċli jew vulnerabbli. Is-Segretarju Permanenti Prinċipali Mario Kutajjar spjega kif kull każ kien studjat għalih u kien allokat ukoll fond ta' €1,000,000. Mhux biss relokazzjoni ta' post, diġà kien jeżisti Business First li kien fil-binja ta' St. Luke's, imma dan huwa kunċett differenti fis-sens li iktar il-qudiem ġo dan il-bini se jkun hawn id-dipartimenti kollha li għandhom x'jaqsmu man-negozji. Dan il-fond kien immirat għal 700 tifel u tifla, imma fil-verità qed jibbenefikaw minnu 816. Mira oħra kienet il-ħolqien ta' post ġdid li kien varat it-tnejn filgħodu bl-isem ta' Business First li jinsab fil-qalba tal-komunità kummerċjali fil-Mrieħel. Il-proġett huwa wieħed ħolistiku u affukat fuq kwalunkwe tip ta' għajnuna u assistenza li jkun hemm bżonn fejn jidħol ftuħ u għeluq ta' negozju. Is-Sur Kutajjar spjega kif dan il-post li jinsab f'Cobalt House se joħloq kunċett ġdid b'differenza minn dak li kien diġà jeżisti. B'vot ta' flus apposta irnexxinna naraw x'inhu il-problema ta' dawn it-tfal u jingħataw dak kollu li hu meħtieġ biex huma ikunu bħal sħabhom, biex huma jkollhom librerija d-dar pereżempju, biex ikollhom l-internet id-dar, biex ikollhom il-lunch, biex ikollhom affarijiet li huma forsi jkunu jħossu n-nuqqas tagħhom. Fost il-miri l-oħra hemm ukoll it-tneħħija tal-obbligu li jiġi ppreżentat ċertifikat tal-mart kull ġimgħa għal dawk li għandhom mart fit-tul, it-tiġdid tal-karta roża b'mod awtomatiku, għajnuna teknika lil 80 bidwi u raħħal u kif ukoll Wi-Fi b'xejn f'aktar parks.